ħdimt favur l-interess nazzjonali. Għal dan il-kap tal-oppozizjoni Simon Busuttil meta kien mistoqsi dwar il-vot kontra n-nomina tal-Leo Brincat mill-membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista. Ta' u inti bħala kap tal-oppozizjoni u tlett membri parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista ġejtu akkużati li ħdimtu kontra l-interess nazzjonali. Kif tbieġeb għandi l-akkuża? Ngħid li l-verità hija bil-maqlub kont jien li ħdimt favur l-interess nazzjonali. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil ftaħar għal diversi drabi kif il-Partit Nazzjonalista aġixxa fl-aħħar ġimgħat. Minn sitt deputati Maltin fil-Parlament Ewropew, din il-ġimgħa kellek tlieta dawk tal-Partit Nazzjonalista illi ħadmu u vvotaw favur l-interess nazzjonali veru. Id-dikjarazzjonijiet li jagħmel Simon Busuttil jikkontradixxu dak li qal il-kap tad-delegazzjoni nazzjonalista David Kaza meta ddikjara li se jaħdem favur il-kandidatura tal-Leo Brincat. F'da dija negattiva, Simon Busuttil infexx ukoll jattakka lill-kummissarju tal-Pulizija u qal li m'għandux fiduċja fih.